Hekk kif lejliet il-milied huwa sinonimu mal-ħruġ u d-divertiment, fil-passat dan il-jum kien sinonimu wkoll ma' numru ta' inċidenti ta' traffiku koroħ uħud minnhom fatali. Din is-sena b'kollox f'dan il-lejl, il-Pulizija għamlu 755 spezzjoni fuq sewwieqa fit-toroq Maltin. Waqt dawn il-kontrolli tħarku diversi persuni wara li nqabdu jiksru ir-regolamenti ta' traffiku. Il-President tal-Kunsill għas-Sigurtà fit-Toroq Pier Vella laqa din il-ħidma kif ukoll ir-riżultati tagħha. Nasu kien xi ħaġa pożittiva wkoll li għall-inqas fir-rigward tax-xorb ma tantx kien hemm nies tidqasek qabdu pożittivi, jiġifieri jalla li l-indikazzjonijiet huma li n-nies qed ikunu iktar responsabbli għax wara kollox nafu l-konsegwenzi tax-xorb. Fost is-750 karozza mwaqfa kien hemm żewġ xufiera taħt l-effett tal-alkoħol u 8 persuni li jagħmlu użu minn apparat elettroniku waqt li kienu qed isuqu. Dwar dan, is-Sur Vella sostna li dawn il-kontravenzjonijiet, apparti multi, issa jistgħu iwasslu wkoll għas-sospensjoni tal-liċenzja. Naħseb il-fatt li stanna is-sistema tal-punti in vigore, naħseb xi ftit jew iżdid li jkun ħajaħsibha darbtej għax tħallas mod, tħallas ċitazzjoni mod, imma taf li eventwalment inti tista' jkollok il-liċenzja tiegħek meħuda l-perjodu ta' żmien, tista' tkun effettiva ħafna iktar milli wieħed itħadas. Minkejja li ħafna ħasbu li se jinqabdu numru ta' persuni taħt l-effett tax-xorb, il-maġġoranza tas-sewwieqa u passiġġiera li weħlu kontravenzjoni instabu li kienu mingħajr iċ-ċintorin tas-sigurtà. Is-Sur Vella qal li ċ-ċintorin tas-sigurtà huwa importanti ħafna għax waqt inċident jista' jfisser id-differenza bejn ħajja jew mewt. Is-seatbelt hija ħaġa importanti ħafna, mhux sempliċement għal min qed isuq, imma kif inti tkun involut f'inċident. U tajjeb li hawnhekk nirrimarkaw ukoll li l-użu tas-seatbelt bħala liġi obbligatorju anke fis-sits ta' wara, speċjalment l-activation tal-airbag. Jekk ma ssibekx mingħajr seatbelt, di ħajkollok konsegwenzi ħafna għar mill-protezzjoni li supposta mill-istess airbag. Is-Sur Vella temm billi fakkar li f'dan iż-żmien ta' festi wieħed xorta jista' joħroġ u jieħu gost. Madankollu wieħed għandu juża mezzi alternattivi ta' trasport bħal taxis, karozzi tal-linja jew trasport organizzat.